Il-ħin huwa ftit qabel il-11 ta' bil-lejl. Barra d-dar ċentrali hemm skiet taqtaw b'sekkina. Skiet li jfisser tensjoni għall-istennija tad-deċiżjoni li kellu jieħu l-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista. Wara stennija twila għax il-laqgħa tal-amministrattiv bdiet tard, joħroġ il-kelliem għall-Partit Nazzjonalista u jqassam l-istqarrija. Fl-istess waqt, Wan kienet ixandar kollox b'mod dirett permezz tal-programm Pjazza. Forsi nistanti kabdejt issa propju Karl għadu kif ħareġ Matthew Bonnet, il-kellim tal-Partit Nazzjonalista bistqarrija fideħ. Ok, morru deħ, għed insegwu. Ħajtina wkoll komunikazzjoni dwar dak li ntqal. Fis-satra tal-lejl tasal il-kundanna fuq Adrian Delija. Inqas minn 48 sija mill-ewwel round tal-votazzjoni għal kap nazzjonalista, Delija jinstab ħati. Wan xandar dan kollu b'mod dirett fejn il-ġurnalista ta' One News rat l-istqarrija hekk kif ingħatat f'idea. Is l-invista ta' riżultanzi ċari u serji tal-Kumitat ta' Etika ikun xieraq li Adrian Delija min jeddu jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu bħala kandidat għal din l-elezzjoni. Fid-dawl il-Partit Nazzjonalista talab lil Adrian Delija biex jirtira mit-tellieqa għal kap, il-ballun issa kien fsieq l-avukat Karkaris li ftit qabel ħarġet il-kundanna u tfaċċa l-arrieda u baqa' dieħel fid-dar ċentrali. Il-ġurnalisti kienu fuq ix-xwiek jistennew se tkun ir-reazzjoni ta' Delija. Batta partitarji tiegħu li nġabru barra kienu brashom maqtuwa wara l-kundanna li kien għadu kif ingħata. Intant il-11 ta' bil-lejl u Delija joħroġ mill-bieb ewlieni tal-istamperija. Hawnhekk Delija qal li huwa se jisfida lill-partit li qed jaspira li jmexxi. Fil-fatt minkejja li l-Amministrazzjoni Nazzjonalista għamlet tagħha il-konklużjonijiet tal-Kumitat tal-Imġiba u l-Etika fosthom li hemm allegazzjonijiet serji dwar li Delija għandu kont bankarju f'Jersey u daħħal miljun sterlina mill-prostituzzjoni, Delija qal li hu mhux se jirtira mill-elezzjoni. Jiena qed nikkonsidra ikkonsidrajt diġà u issa huwa ċar illi l-establishment tal-partit qed jipprova iħammeġ ismi. B'reazzjoni ta' Delija tkompli tħabbel il-kobba li fih jinsab il-Partit Nazzjonalista, evidenti kienet il-qasma bejn il-fazzjonijiet differenti li jeżistu fosthom l-establishment nazzjonalista. Fil-fatt, f'dik deskritta bħala waħda mill-aħħar mozzi biex joħroġ onqu għall-establishment, ħareġ il-kap caretaker Simon Busuttil u reġa' ta' sinjal biex Adrian Delija jitlaq il-barra bis-sewwa, flok bidnewwa. Jien nista' nitkellem għalija. Li kieku kont jien iffaċċjat b'dan it-tip ta' rapport fil-pożizzjoni ta' Adrian, jiena kont nirtira minn din l-elezzjoni. Pronta kienet ir-reazzjoni ta' Delija li fuq it-telefon intervjena hekk fil-programm Pjazza. Dan ifisser li Simon Busuttil qiegħed bil-Malti jaħodha diretta kontra tiegħek. Mhux hekk. Intant il-Partit Nazzjonalista ma sab xejn ħażin fit-tliet kandidati l-oħra. Taħt l-ikra kien hemm ukoll Elix Perici Kalaxxone li hu miż-żewġ fil-familja Pisani li għandhom maġġoranza tal-isma fil-grupp Korintja. Peress li l-Korintja għamlet talba biex tiżviluppa l-lukandi li għandhom f'San George, inkluż waħda li titlob bidla fil-permess mill-lukanda l-appartamenti, Perici Kalaxxone jista' jkollu konflitt ta' interess. Hawnhekk il-Kumitat immexxi minn Luis Gallia kien kuntent bl-ispjegazzjonijiet li ta' Perici Kalaxxone u ma ġiex ikkundannat. Dan minkejja li evidenti kienet ir-rabja fi kliem Perici Kalaxxone li urtata li xintbatet littra bl-allegazzjonijiet tefa' botta lil Delija maħsub li l-kamp tiegħu irritalja fuq Perici Kalaxxone. Ninnota li fil-waqt li ħafna nies qed jitkellmu hemm barra fuq mod ġdid u mod frisk, eċetera, eċetera, mill-ġdid qed naraw xi ħadd jirrikorri xi jid moħbija wara xi ħadd anonimu jirrikorri għall-ar forma ta' politika antika.